Id-dokument ta' qabel il-budget huwa l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna A Balanced Economy a Sustainable Society. L-akbar nuqqas li għandu bħalissa pajjiżna huwa li tkabbir ġej minn żvilupp bla pjan u bla rażan. Għandna gvern politika li ffukata fuq l-immedjat mingħajr ma tqis il-bżonnijiet tal-ġenerazzjonijiet ta' għada. Gvern Nazzjonalista jkattar il-ġid biex jitkawda mill-ġenerazzjonijiet tal-lum u ta' għada. Il-gvern preżenti ġellet l-ekonomija mal-ambjent u ħoloq pajjiż brata allarmanti ta' tniġġis u konġestjoni. Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista ibiddel dan kollu. Dini il-Malta li rrid jien u l-Malta li jridu l-Maltin u l-Awċin kollha. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien intervistat fuq Net FM. Adrian Delija tkellem ukoll dwar l-aktar minn 100 proposta li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fosthom li kull sara jew xogħol part-time jiġi ntaxxat sa massimu ta' 10%. Din hija proposta maħsuba biex tħalli aktar flus fil-bwiet tal-ħaddiema Maltin u Awċin. Il-Partit Nazzjonalista fil-qafas ta' diskussjoni tal-budget qiegħed janalizza s-sitwazzjoni, jara x'inhuma l-isfidi u jipproponi soluzzjonijiet. Adrian Delija qal li dan meta il-Gvern qed ikabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni li ma' mudell ekonomiku qed iħalli impatt negattiv fuq bosta setturi. Qed nitkellmu ma' dawk kollha li huma fis-settur u għandi sensiela oħra ta' meetings flimkien ma' dak li kelli biex verament ikunu kapaċi nuru li aħna f'dan il-pajjiż qed nifhmu problemi qed inħossuhom imma għandna viżjoni ċara ta' fejn irridu naħdu il-pajjiż u ta' kif nelbu dawn is-sfidi biex eventwalment ikollna soċjetà sostenibbli. Adrian Delija spjega kif din il-ġimgħa l-Oppożizzjoni kitbet lill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament il-PAC sabiex minnu fih jifli il-każ żvelat mill-midja Franċiża. Il-PAC għandu iżda mhux biss iħarrek u jisma' xhieda tal-persuni kollha involuti u jitlob id-dokumenti kollha meħtieġa. Għal dawn l-iskandli li ġew żvelati mill-midja huwa responsabbli politikament il-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan qed itappan ir-reputazzjoni ta' Malta u jpoġġi eluf ta' jobs f'riskju, sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Din hija responsabilità diretta ta' Prim Ministru Joseph Muscat. Għax taħtu ta' m'għandux lejn min jipponta dan huwa dikasteru illi jaqa' strettament taħt l-awtorità tiegħu. Ir-reazzjoni tiegħu illa ħajinvestigaw id-ditta tal-avukati. Imma d-ditta tal-avukati, l-investigazzjoni, il-konsekwenzi, aħna mhux illi jekk għamlu ħażin huma isofru l-konsekwenzi huma u reputazzjoni ta' pajjiżna. Min ħajħallas il-konsekwenza tagħha. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista mhux se jieqaf hawn u se jieħu l-passi kollha inkluż dawk legali biex jiddefendi l-poplu quddiem din il-ħriżrija politika li ma tixraqx f'pajjiż suppost ħieles u demokratiku.